ġedi li titlaq mid-dar. Inti dirlek li nisnibha meta naf il-ġejjini tat-tarbija. Mhux se jiġri minni wara. Jien Jusef bħala il-midimba tar-raħal. Fejn sejra? Għandi ma nafx. Ra sejra l-itri. Ma intaf kif jaħsibha missieri. U int għalkemm kontra qalbek għax tibża minnu tagħmel dak li jgħidlek. U jien ma rridx nidħol bejnietkom. Imma inti mnejli l-missieri. Iddawwarlu fehmtu? Lanqas għad. Laqas li ma tafux biżejjed il-missieri. Ma din is-sitwazzjoni u jkollna naffrontawha kif inhi. Jien ma rridx ninferet minn demmi. Għax ma tkellimx lejlu. Lil dak, missier it-tarbija. Tfakkarniex fih ma. Biex tal-li ma rridx naraħ bajnejja. Tal-li qas bismu ma rrid nisma'. Tafx qalli meta qedlu. Ara ma minn mort, ħaddieħor kienu mhux jien. Le fimt, int biss. Ħadd ma kien hemm ħliefek, int biss. Min jaf ma minn mort minn wara dari. Qalbek xirfa daqshekk li tasal tikteb fuqi. Tiġħad li t-tarbija jagħtihak. Ara ma minn mort għatlek. Int missiera, it-tarbija jagħtihak. Tiegħek fimt, tiegħek. Lek it-tarbija tiegħi. Neħħija minn issa. Jien ma rridix. Le, għad ma namela, le, fimt, le! Fejn se tmur? Insib xi sinjura u nidħol naħdem magħha. Għawil ħaj. Għaw fejn titmur taħdem? Ikun fejn ikun ma basta l-bot minn hawn. Ċi, x'waħda di, kif se naqbad ngħidu li besibek titlaq? Tgħidlu xejn ma waħdu jinduna. Xint fommok midbuq illum? Mela m'għandekx tgħid? M'għandix jiena. U dak li se jiġri. Sa jiġri. Għandi li qed inkun naf. Ara ma nkunx naf li sar xi pass bla ma nkun naf bih jien. U x'inhu dan il-pass? Mela ħalli ngħidlek. Sużanna mhix beħsieba ta' tit-tarbija. Titrabbija hi, iżomma magħha. Fejn trabbija? Se tiżomma magħha? Mela ħaġa waħda biss hemm x'tagħmel. Titlaq minn hawn. Hawn ġew ma rridix. Hekk sa tagħmel, m'għaddux ma titlaq. Titlaq? Jiġifieri missier tisma' minni, twellet u tagħti t-tarbija? Illum qasdi grema tagħmel dak li trida tagħmel. Inti ċerta minn dan? ċerta, sa żgur li ċerta. Qaltlek ej jew bagħad tgħidlek ma' xi ħadd? Ma metida tagħmel. Ma' dak il-qassis li jżomm magħha. Qalet li għamlu. U fejn se tmur tgħix? Min fejn se ġib il-flus? Ma nafx ma qaltlix. Il-flus se ġibhom billi tmur taħdem għalihom għandi nifhem. Se jkollha tmur tfittex ix-xogħol. Dik is-sura min se jħaddemha? Forsi tmur taħdem ma' xi familja natfilu. Sewwa mela ngħid jien.
L-ewwel tagħmel ta' rasa. U issa se tkompli twebbes rasa. Għax trida tagħmel, mhux intfat li garrix ta' minn id-dar. Għax jemmenex pulġinell, l-unur jiġabel kollox. Ma lissa qotgħix ma l-onur u mifrut minn bintak u tarbija li tajja. Toqgħod tajja ċejnet, għaw ġew jien il-kap, isir dak li ngħid jien. Nittama li ma tinsinix, Susanna. Nittama li tiġi tarana. Isma' fuħsib dik it-tarbija ta' s-salaġa tiekku. Kieku taf kemm nixtieq ngħidlek affarijiet binti. Isma' Susanna x'inti tistenna? Għaliex ma trid nitlaq? U le binti li kien għalija tibqa'. Imma missirek dal-waqt jiġi. U għandu mnejja millek xi waħda. Qed nistenna karrozzin. Il-karozzi? Attenta mill-iskossi. Int kif int, ma mhux jiġġilek xi ħaġa. Tabilx rasek ma. Salibi nerfaw jien, jiġri x'jiġri. U missieri jimlażaq u bl-unur. Għall-inqas għajli fejn se tmur toqgħod biex inserraħ ftit rasi. Il-bot minn hawn. Mhux il-bot ħafna. Lil mill-wied. Fil-bidu tar-raħal li jmisma' dan. Huwa x-xogħol x'se tagħmel? Sibt xogħol ta' seftura ma' waħda sinjura. Anka żewġ tikmamar sibt fejn noqgħod. Għall-inqas binti serraħt li ftit rasi. Hekk aħjar. Serraħtlek rasek għax ħanitlaq bil-kwiet. U bil-qalb it-tajba. Mhux hekk. U wasal il-karozzi. Stenna ħalli nara hemm x'nisparna. Ħalli ngħinek oh. Ara x'għandek tieħu. 6 soldi. Awħa. 2, 4, 6. Grazzi, jekk kont trid naf fejn għandek issibni fil-misraħ. Grazzi. Susanna, u veru. Tistix, m'għandek x'għalfejn tisti. Grazzi ħafna, Sinjura. Jalla kollox jiġik biċċeġġiet. Għall-ewwel se nagħtik xogħol bla strapazz żejjed sakemm teħles. U mbagħad wara tkun tista' tagħmel ix-xogħol normali kollu. Tista' tikun miegħi hawn ukoll. U għall-irqad tmur id-dar tiegħek. Issa ejja miegħi nurik il-kmamar u ngħidlek x'nistenna minnek. Ejja. Ejja miegħi.
kieku kellek issib il xi ħadd ieħor, kieku da xogħol jagħmlu lek u Dungrejn. Jien m'għadniex niflaħ nitla' fuq slielen. Għajt issew, għaliex trid titlaq minn hawn? Ejli ngħidlek Dungrejn. Ma niflaħx iżjed għal da xogħol jien. U kemm ilek tgħidli? Insomma, ejli ngħidlek. Taħseb li dan huwa l-post fejn wieħed ma jgħidx il-verità? Il-verità hi waħda Dungrejn. In-nies irsienhom ħażin. Id-dinja inta f'taħt iżjed minni, jekk jaraw qassis ma xebba li ħassirhom. Taħseb li ma nafx x'inhu għaddej fir-raħal dal-għajdut kollu? Taf, Ili naf, u bqajt siket. ma bqajt siket. Ma kull filgħodu meta nkun qed inqaddes ikolli l-ostja konsagrata f'idejja u nippreżenta l-adorazzjoni tal-poplu. Jiena nħares lejha u ngħidlu Mulej, inħalli din il-problema f'idejk u nitlob għalihom. U jekk isir jaf l-isqof. Din il-problema kollha. Aw problemi kbar u problemi żgħar. U din hija waħda mill-problemi żgħar. Jien għalija jistgħu jgħidu li jridu għax kulħadd huwa liberu, iss ma jistgħux jgħidu ħażin fuq ħadd ieħor għax allura dan jkun abbuż mill-libertà. Għaqda xi qiegħed naħseb. Xi darba meta jkolli l-Knisja mimlija bin-nies, nagħmel pretka fuq hekk. Ma taħsibx li hija idea tajba. Jekk nisma' lil xi ħadd, jekk nisma' lil xi ħadd issa xi kelma. Ħallih jgħid. Mela, minn hawnhekk lesti. Ma mhux jien nħallihom jgħidu li jridu. Xidirlek, kbira d-darux, u dak il-ġnien. Kbira mhux ħażin. Inti għall-ewwel sakemm teħles u kollox bil-mod. Din id-dar li trabbejt jien dan palazz. Biss jien għaxt ħafna fil-wiet. Spiss kont immur hemm ma' sħabi. Hemm konna niġru fil-wiet. Qalb il-busbies, il-kappar u l-luq, is-safżafa, l-arar, l-ilma jgelgel. Għaliex waqaft? Għal-waqt tħajjiltek waħda minn dawk il-poeti li fit-tfuliti kont naqra l-poeziji tagħhom. Fil-wiet kien hemm il-ħurrieq ukoll. Allura trid niġi għada, Sinjura. Mela niltaqgħu għada nilħuqu nitkellmu. Dungrejn għalli li inti tifla tajba u ħeġġiġni ħafna biex ngħinek. Seftura b'seftura jiena kuntenta li nieħu lilek fuq il-parir tiegħu. Jafdak hu, nafdak jien. Nirringrazzjak, Sinjura. Ġieli qerrejt għandu wkoll meta kont niġi r-raħal tagħkom. Fejn nista' nippreferi ma nqerx hawnhekk. Xi darba nistidnuh jiġi jikol magħna l-ikla tal-ofsinhar. Xi darba l-ħadd filgħodu wara li jkun qaddes xi tard. Kif tajt int, Sinjura? Mela għal għada, Susanna. Grazzi, Sinjura.
U ma qaltlekx min din il-familja li sejra taħdem magħhom jew fejn joqogħdu? Mhux il-bot minna, fil-raħal taħdejna. Daqshekk qisek metli xejn la metlix min din il-familja. Lili daqshekk biss qaltli. U mbagħad wara kollox għalfejn itħabber rasek. Mhux teħles minna rid, issa ħadd mu se jittimbrak pulċini. Dan misteru għalija, għax ngħid jien dan kif irnexxi rassib ix-xogħol fir-raħal ieħor. Mela dik taf li xi ħadd, Sinja li tafla sabet, u anki żewġ xejn ma fejn toqgħod sabet. Qed tara kemm brava t-tifla tagħna? Qed tara kemm taf? Ħaġa waħda ma kienx taf li t-tfal ma jiġux bil-vapuri. Aktar intħalli bella għalek, tgħid mhux dak il-Purċinell irranġala kollox. Ħalli m'għandniex ngħidu meta ikollu update u mur jagħmilha żjara. Għal min qed tgħid? Għal Dun Grejbel qed ngħid għal min tridni ngħid. Biżejjed, mela tridu jinxiflek il-sinek. Issa jinxiflu jsieni, l-ewwel darba niltaqa' miegħha għax taġ kemm ngħidu. Biżejjed! Għax ma taġi Dun Grejbel qed jagħmel ix-xogħol li suppost kellna nagħmluh aħna. Dan minn fuq il-grazzi tal-li qed jipprova jgħinna toħroġ mis-saram li daħlet fih. Dan hu l-grazzi. Tgħid il-grazzi mhux diġà ħadu minn għandha, dak qassejs dak. Biżejjed! Għax ma tmurx dek! U inti toqgħodx tolli leħnek miegħi wara biss inkun naf li dik reġgħet tlifset l-arba ta' din id-dar għax ma ħankeġġek il-barra. Jien dannat! Da x'kien ma ġiex wenzu l-lejla? Nixteħed jew? Dan qasla ma kien illum. Dak għand darba ma ġemp tiegħi, il-biraħem kien jaħrad. Dak ħanżira x-xogħol m'għandu mistrieħ qatt. U aħna jekk ma naħdmux minn spelju. Sadlam, laqqas naqalgħu ħaq il-bodma tat-tismir. U derġa dis-sena. Kollox marrura għax ir-riħħa rallu xoħ kollha tar-raba. Naqbes diskors ieħor. Intom smajtu xi ħaġa fuq dik jew? Fuq min? Għal min qed tajt Paris. Ma tafx għal min qed jgħid. Mhux fuq irsin kulħadd qiegħed isimha. Anki sem Dun Grejbel qiegħed fuq fun kulħadd. Għatejni t-ngħid għal-qoddis Patist. U tajdla qalbi dal-limbik mhux għal-qoddis biss qed iservi bar. Jaf bar biex Grisbeck kif Dun Grejbel id-għamar minn ċurbandalona. Għax ekbar, bek? Għal intek tagħmillu l-Wenzu dak li għandu r-raba ma tiegħek, meta ma jkunx faqqa tidħolu tisraqlu l-bħajran. Ekk kif jisimek tgħid Wenzu billi mhux irrabjat li jekk jaqbad il-ġaħat fil-aqqa jimleħ li jaċom. Jien neċċajta konta. Ħatta l-ikbar. Tafux għalihom bar. Għaw l-imbit. Wara għandek sewa. Sewa. Isma', huwa Dun Grejbel dan l-aħħar kien ma jiflaħx mar jara t-tabib ir-raħal ieħor. Għax kien hawn xi ħadd raħ ħireġ mir-raħal rikeb karozzi. Anke jerrajdu għax minn qoddim tagħna għadda. B'daqshekk ġara. Xi tittajġan? Mela meta jkun irid jilħaq il xi ħadd li jkun wasal fl-aħħar mhux bil-karozzin jeħtieġlu jmur, forsi jirqu fl-aħħar u jsalvalu ruħu. Iva, hemm kien ser dak li raħ ħireġ mir-raħal. Jassisti xi maribond. Għali jissinkom kemm jaf ikun kattiv. U min qed jaqla diqlajja fuq Dun Grejbel wiċċalla ma jarax. Ma ttilkomx jien li dil-biċċa tixħal. Missieri Alla jagħtih il-glorja tal-ġennek kien jgħid li meta l-qasba ċaqċaq ma ċaqċaqx għal xejn piet. U għax kif ġiet il-biċċa bil-fors wieħed jaħseb. L-għada laħar bil-karozziera u li laħar ġew kol bil-laħar. U allura mhux bil-fors taħseb jew. Jien minn dan daqsxejn ta' ħanut li għandi jaw, tajx kemm nisma' stejjer. Imma possibbli Patist. Possibbli xiex. Dak li qed jingħad Piet. Jiena nħossni nitkexkex nisma' diskors bħal dan fuq Ministru tal-Alla. Għari xor burġil. U naqilbu d-diskors. Ferranna Patist. wieħed u waħda minn ħudkom tkunu qegħdin tagħmluh miegħi. Imma mhux dan li qed nipprova nagħmel jien li ngħin lil waħda mill-ħlejqiet tiegħek. Mela għaliex dawn l-għajdut kollu għaliex?
Naħseb li qed niskandalizzhom. X'nagħmel? Nitlaq kollox u tħallil dik il-ġbejba li sassirhom mitluqa r-rieħa. Biex jiniet. Waqqafni meta trid. Iżda sakemm ma twaqqafniex. Se nibqa' għaddej għar-rieħ. Għaddi. Ejja mela. Susanna, mur fil-kċina mkollox ippreparat fuq gabarre, ġibu hekk jogħġbok. Ma ddumx ma tidra kif ngħixu hawnhekk. Issa hija poġġi hawnhekk. Aw. U ferra għalik. Jonqos Arturo. Għadu kemm qam. Arturo huwa t-tifel waħdani tiegħi. Idum jixxaħxaħ fis-sodda ma tal-waqt tara hawnhekk. Tista' tieħu ħalib? Tana ġabunna French dal-għodu, ta' jiġi kuljum bil-merħla tiegħu dur il-raħal. Aw, ferra dik. Aw nitsokkor u l-ħobs. Tistix, hu. Buongiorno. Le, memx għalfejn, ma hawnhekk m'għandniex formalitajiet żejda. Disciplina u ordni iva, ma formalitajiet żejda le. Ħlif id-daq tal-qampina meta jkun hemm bżonn.
Jekk jiena nkun hawnhekk ikolli bżonn xi ħaġa u inti tkun band oħra u jiena nkun fil-kamra tas-sodda pereżempju, indoqlok il-qampina biex insejjaħlek biha, dak kollox. Hekk jogħġbok. Għaw Artur. Ferra. Dak il-ħalib hawnhekk u t-sokkor. Grazzi, Susanna. Susanna, tidher li m'intix ta' ħafna kliem. Dun Graeber feħrek ħafna miegħi. Jien għatlu li r-riċettura bil-għaqal, imrobrija tajba, u għamennu fiħqalli li kellu lilek fiħsiebu. Qabel kelli persuna oħra mill-istess laħal tiegħek. Dejjem emment li jkun jaqbel li s-seftura ma tkunx minn dawn il-naħat għal bosta raġunijiet. U mid-dera mhux jinbiss nemmen hekk. Dejjem hekk nafhom l-affarijiet. Il-mamma tiegħi kienet taħsibha hekk u jiena naħsibha bħala. Mela għadek ma kiltix il-ħobb, Susanna, toqgħodx tistħiħu. Kafe biżejjed, Sinjura. Toqgħodx nieqsa ta' hawnhekk issib kull ma tixtieq. Jiena hemm bżonn li issostni ruħek aktar issa fil-qagħda li inti tinsab fiha. Dun Graeber ħeġġiġni ħafna biex ngħinek. Żgur li issa intu żewġek se jkollkom bżonnijiet akbar. Għalhekk lqajt mal-ewwel it-talba tiegħu meta qalli li inti qed tfittex ix-xogħol. Il-familja hija l-aqwa ħaġa u żgur li inti u żewġek jixirqilkom ħajja diċenti. Nawguralek, Susanna. U jekk fi żmien li fadal intu żewġek tiltaqgħu ma' xi problema, għajdli u fejn nista' ngħinek. Anki għar-rispett ta' Dun Graeber. Dun Graeber jiftakru sewwa lir-raġel tiegħi, Alla jaħfirlu. Kien jirrispetta ħafna. U dak għalija huwa biżżejjed biex ikollu ir-rispett tiegħi għal dejjem. Min jirrispetta lilu, jirrispetta lili. U r-rispett ikompli jikber anki wara l-mewt. U issa l-Estina jew ngħidu talba qasira u wara nibdew il-ġurnata. Ara ma minn mort, ħaddieħor kienu mhux jien. Le, fimt, int biss. Ħadd ma kien hemm ħliefek, int biss. Min jaf ma minn mort minn wara dari. Qalbek xirfa daqshekk li tasal tikteb fuqi. Tiġħad li t-tarbija jagħtihak. Ara ma minn mort għatlek. Int missiera, it-tarbija jagħtihak. Tiegħek fimt, tiegħek. Tarbija tiegħi neħħija minn issa. Jien ma rridix. Le, qatt ma nagħmilha, le. Susanna, tidher li qed tagħmel ix-xogħol sewwa. Smajt nix qed ngħidlek, Susanna. Skużani, Sinjura. Kont qed naħseb. Fit-tarbija li se jibatlek il-bambin u x'tassew. Iva, Sinjura. Kont qed naħseb. Jekk għadx tixbaħ lill-missiera. Tibżax. Kull tkun tixtieq li bina joħroġ jiġbaħ lill-missieru.
Arturo huwa fula maqsuma ma' missieru Alla jaħfirlu. Tibżax, għad ikun jixbħu, toqgħodx taħseb. Propjament, jiena nixtieq li jkolli tifla u tkun tixbaħ lili. U għadek fil-waqt li jkollok tifel. Mhux tassew, hekk jew mhux hekk. Iva, Sinjura. Għandi nifhem illi it-tarbija se jagħmililkom Dun Grejbel. Kollu sew. Jina fejġejta. Biex nikkumplimentak ta' xogħol li qed tagħmel. Tidher li inti attenta fuq ix-xogħol u ma titnikkiex lanqas. Issa kompli hekk u titħabaġġ iktar milli jmissek għalissa, fimt? Grazzi, Sinjura. Kompli. Imma nista' nkun naf għalfejn trid tkun taf hemm marret taħdem jew feqgħet toqgħod. Għax dik binti, mhux biċċa mbaras li tarmija barra triq. Bintek, li ħamritlek wiċċek marraħal kollu. Dik bintek, għandek biex tiftaħar. Għamlet x'għamlet, binti tibqa' u bintek ukoll. Tiġħada kemm tiġħada, tal-fatt ma jista' jħassru ħadd. Kum mara, u ħejt li anke jien tinsab imdejqa b'dak li għamlet ilna. Għax laqqas barra minn tis-sogra toħroġ bil-ħars tan-nies, għax mallet around baxxanek l-art. F'dan il-klistaġġ ġabetek dik. Għadkum inti għax jitgħallin. Tollux lajnek ma jgħidafx. Għad ma ħallejtek tolli lajnek ma jgħidux beħsibna ħallek tolli issa. Se tolli dek ukoll. F'dan istat wasalt issa. Mela lil dik is-semmiex iżjed hawn ġew. Dik spiċċat. Anzi qatt ma żistiet, qatt ma ġiet fid-dinja. U int, jekk trid tgħix il-qija ta' ħajtek blankwiet għamel bħali u insejja. Frattarija kont nixtaqsejtek jekk tax, ma min marret toqgħod. Tu fejn marret taħdem. Jekk trid taf, għax ma mort saqsejt il-dak. Dak kien jgħidlek żgur. Grejbel ħalli. Iżżefnux fin-nofs. Minn Dun Grejbel ġiet rajna u għajnuna. Issa nkunu nafu kemm għamel ġid. Ħalli jitla' li ftit ieħor għax għand tisqof immur. Kollox ngħidlu, ħalli jkun jaf x'bagħtilna hawn ir-raħal. X'se tkompli tagħla fuq Dun Grejbel? Dun Grejbel raġel maħbub minn kulħadd u ħadd ma jista' jgħid xejn fuqu. Taħlek mhux qed bejtek, dak li għandek tgħidlu l-isqof. Mur ngħidlu bla jdut li hawn ir-raħal. F'moħħok il-marit li għandek qiegħed l-għajdut. Oħroġ barra, għad tkun taf x'inhu ma jgħidu n-nies. Xi erba' mażuni bħalma tkun magħhom, dawk qegħdin jaqalgħu l-għajdut. Ara, aqleb ħalli nieklu u naqtawha. Ma nkun naf fejta. Laqqas hekk kienu fl-aħħar tad-dinja għax nkun naf. Idħol Susanna. Għaddi ejja ħdejja ħdej il-kommodina. Skużan li dom xi ftit biex ġejt imma kont qiegħda naqla n-naxra. Ma jimpurtax Susanna. Illum ħassejt niftit ma niflaħx u hekk bqajt fis-sodda. Jekk jogħġbok iftaħ il-kaxxun tal-kommodina u hemmhekk għandek issib xemma għal din dalwaqt tispiċċa biex ma noqgħodx inqum jien. Mawx għalik, diki sapoġġiha fuq il-komodina. Dak il-kurċifiss qatt ma ħallejtu mingħajr xema tixel qudiemu. Dik hija weda li għamilt fil-bidu taż-żwieġ tiegħi. Tridni nagħmellek xi ħaġa oħra. Ġibli tazza bil-miskun biċċa lumija fiha. Trid nagħmellek zukkor. Kuċċarina waħda, mhux iżjed. Trid nimur nara minn ġie hemmhekk. Iva, mur ara minn ġie werġala il-bibu jgħidli. Hemm min hemm iddaħħlux qabel ma tiġi hawn nkun naf minn ġie. Mur Susanna. Iva, Sinjura.
Karità, Sinjura, arruħ il-mejt intijek. Stenna ftit Barb. Karità, uħt, arruħ il-mejt intijek. Darbohra Barb. Ejwa, uħt. Ejwa. Sinjura, hemm tal-lab barra. Raġel imċerċer, ħafi, qed jitlob karità. It-tallaba jiġu kuljum. Ma jmorrux ħabtu fejn jafu li ma jagħtuhomx. Dawna trid tidrom issa Sużanna. Millum il-qoddim meta jiġi tallab, burħu ftit flus mill-armarju u tihomlu. Ftit soldi biżejjed. Dawn huma nies li kważi m'għandhom xejn u għalhekk jeħtieġu l-għajnuna tagħna. Kemm għandek qalbek tajba, Sinjura? Ħaġa żgħira billi nagħmlu hekk. Ftit biżejjed tagħna. Mur, Sużanna, mur. Iva, Sinjura. Għara ma tarġax, fimt? Aha, Barb. Kemm qalbek tajba, Sinjura, arruħ minn għandek mejjet u għal-mejtin tiegħek kollha biex Alla jtihom il-ġenna u jaqaf magħhom. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi sart nagħtek ikun li trid int kif is-sema خلي فيديا. Grazzi. Grazzi ħafna.
matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili sbieħ l-univers imżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl tifinni fih għal xejn kull jum li tawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni niġġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar ta' bajnejk il-warda tal-ġnien tiegħi li dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt inqalam minn ġo fija ja xewka tal-uġien u l-ħadd ma ngħid lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb it-tek-tek mingħajr ma femet xejn li miet il-qalb li tħabbat mingħajr ma taf għalfejn x'inhi din it-tnejda li risqa l-aqma rriħ fejn miet il-qalb muġuha li ma tistax tistrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn Artur, iddeċidejt se tagħmel wara l-leġi li jaqsajjena? Mama, taf kemm il-darba għamiltili dik il-mistoqsija? U qatt ma weġibt. ma nħoss li għandi għal xiex nitbissem ħajti bdiet ħażin u se tkompli ħażin dan it-toqol ta' issa se jkolli nebqa' nġorru sal-aħħar. U ma rakx? Kif taffejt uqti? Jien m'għandix nemmen. Inti għax qiegħda tista'ġeb. Aħna mhux il-koll bħall-annimali ikollna mbagħad. Fejn hemm id-demm u l-laħam hemm it-tbatija. Ma trix tgħid li Susanna tassew kienet temmen li tfal iġib il-vapuri jewx. U laqqas qatt kienet jien ma twilidx il-bieraħ naf kif hux fatta jasbu għaż-żgħażagħ.